Is-suċċess miksuba minn pajjiżna m'għandhomx ikunu okkażjoni ta' ċelebrazzjoni iżda x'prun qal iżjed ħidma sostna dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt it-tweġibiet tiegħu għal mistoqsijiet ta' dawk preżenti fl-attività politika tal-ħadd filgħodu u l-mezzi soċjali. Spikka l-intervent ta' foster parents li rrikonoxxew il-fatt li wara tant snin dan il-Gvern ħaseb fihom. Xejn nibda biex nirringrazzjak f'isem u f'isem il-foster parents kollha. Sħabi, tal-beneficju li zdidinna wara tant snin ftakartu fina u zdidinna l-beneficju tal-ħarsin ta' tfal bit-30%. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru qal li għaddeja ħidma kemm fuq il-liġi tal-fostering u anke fuq il-liġi ta' tfal. Hemm skejjel taħsib differenti ħafna dwar dan kollu qegħdin nippruvaw naslu għal sintesi illi nippreżentawha biex din is-sintesi twassal biex fuq kollox innaħseb u hemmhekk irridu kulħadd jista' jaqbel illi nippreservaw id-drittijiet tat-tfal. Fost id-diversi mistoqsijiet dwar kwistjonijiet soċjali, il-Prim Ministru tkellem dwar il-pensjonijiet illi dan il-Gvern se jiqpa' jżid. Il-viżjoni tagħna. Inkunu wasalna l-ġurnata li l-pensjonanti tagħna nagħtuhom biżejjed mhux biex jgħixu, imma nagħtuhom biżejjed biex nerġgħu lura għal dak iż-żmien fejn in-nannieti jkunu jistgħu jġemmgħu xi ħaġa li jagħtu lin-neputijiet. Hemmhekk naħseb li nkunu wasalna. Spikka wkoll il-kumment ta' student li meta marbi xi ħallas għall-eżamijiet sab li kellu jħallas in-nofs bil-Prim Ministru jfakkar li mis-sena d-dieħla dawn se jsiru b'xejn iżda mhux biss. Jiena fil-fehma tiegħi l-aktar benefiċċju li gwadanjajna aħna żgħażagħ li jużaw trasport pubbliku bħali huwa il-benefiċċju ta' trasport pubbliku b'xejn. Dan ovvjament ħalliet ukoll ħafna aktar flus fi bwietna u fi bwiet il-familji tagħna. Fl-attività politika ASJM fiċ-ċentru laburista ta' Marsa Xlok ma naqasx intervent minn ħaddim li ilu aktar minn 30 sena jaħdem mal-Ermolta li sostna kif il-kumpanija għaddiet minn żmien ta' inċertezza. Meta ħossu għan par kburin reġaw li ma parti mill-Ermolta. Kburin u forsi iktar b'sarħanta fil-moħħ għax illum hemm pjan li ġi fermat bejn il-kumpanija u r-rappreżentanti tal-ħaddiema kollha, allura qed jagħti viżjoni għall-futur. Il-Prim Ministru qal li l-pass li jmiss mhux biss li din il-kumpanija tagħmel il-profit iżda li ssir il-linja li taqdi pajjiżi oħra apparti lil pajjiżna. Learning Support Educator li kienet preżenti qalet kif il-ftehim settorali ġdid ġab diversi opportunitajiet li l-min nixtieq jispeċjalizza f'dan il-qasam fosthom l-introduzzjoni tal-grad LSC 3. Dan il-grad nemmen li kien meħtieġ għaliex finalment ser jagħti zvolta ġdida l-edukazzjoni inklusiva se jkun hemm l-opportunità biex wieħed javvanza l-istudji tiegħu. Dwar l-infrastruttura ta' pajjiżna, Dr. Muscat qal li l-akbar proġett se jkun dak ta' 700 miljun euro biex jitranġaw it-toroq kollha ta' pajjiżna, iżda mhux ser warra bżonnijiet oħra. Fost oħrajn f'Marsa Xlok semma l-wiegħda elettorali tal-Partit Laburista dik li jibni Breakwater as-Sajjieda. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera wkoll għal fatt li l-impjiegi kollha tal-ħaddiema tal-Eurofarm kienu salvati u dwar il-bżonn u rrieda tal-Gvern li jinħoloq iżjed xogħol.